Lura maħna, nfakkarkom li tistgħu titlu fil-paġna sibtek fu Facebook, grazzi l-dawk li titlu fil-paġna ta' sibtek u hemm kompetizzjoni wkoll bħalissa d-dejja dik tal-JB Stores. Itlu issa, issibu l-logo u kummentaw u xagħat minnkom kol jista' jerba' 25 euro xjon fuq mingħand il-JB. Infakkarkom għandi wkoll il-fwieħa grazzi l-Taxbiex Perfumery, tistgħu terbħu wkoll il-fwieħa The Secret Temptation jew Her Secret Temptation by Antonio Banderas ukoll like u komment għal-fiħak li terbaħ il-fwieħa u Antonella tal-Beauty Team qed tikom ukoll trattamenti differenti kull ma tittamel like fuq il-logo u għal-fiħak li terbaħ dawk it-trattamenti grazzi l-Beauty Team. Infakkarkom li issa ir-rebbieħa ta' dawn il-kompetizzjonijiet kollha inħabruhom fl-ewwel sibt ta' Mejju. Issa xi din f'April l-ewwel sibt ta' Mejju nħabru r-rebbieħa kollha ta' dan ix-xahar. Lek importanti komplu kkummentaw ħalli tistgħu wkoll tirbħu dawk ir-rigali kollha li għandna fil-paġna ta' sibtek fuq Facebook huma kollha tagħkom. Għandi issa żewġ personatajiet kbar u maħbib kbar ukoll u kollox naflaħat uħdu gost bihom. Waqt dan sibtek għandi ħafna sorpriżi u anki ħanilabu xilob ħelu magħhom ukoll. Sinjuri, nagħtu merħba lil Clint Bajada li kien ma' Alfred Zammit. Hello! Kif aħna? Grazzi. Bela nuħu gost. Hello, Alfred. Thank you, ħafna. Belti bħali. Poġġu, poġġu, sotakom, sotakom, aħna tal-beltik. Isu taqom. Homor ukoll, homor jew orange. Homor, homor, homor. Homor, dak tal-belt ukoll. Tal-belt, kif inti? All right. Mhux ħażin għaddejjin, insomma. Isma nina nassoċjakom bħala d-diw id-do li l-ekol Alfred. Kemm il-kom ta' fuq xulxi? Ħbib, ħafna snin naqas noddom naħseb ma naf. Kelli 14-il sena l-ewwel darba li sirtna fil-Alfred, jiġifieri qed nitkellmu kważi 20 sena, l fuq minn 20 sena. 22 sena biex nkunu eżatt. 22 sena. Kont nagħmel programm is-sibt jiena. Bħal ma tagħmel inti llum. Niftakar, niftakar. Sibt kumpanija. U Clint kien jagħmel parti mit-tim taż-żgħażagħ. L-ewwel programm tat-television li ħadsem fih propju huwa ta' Alfred Zammit fil-verità. Ta' Alfred u ta' Rijad Soffardi dak iż-żmien kienu jsiru s-sibt u l-ħadd. Jien kont wieħed minn dawk iż-żgħażagħ insomma, modelli tippos. Ekko, ekko. Però Clint kien dejjem jippromettim. Ekko tingħid l-ek. Baqa d-dej, interess fil-medja u baqa d-dej. L-lum fil-fattu huwa il-kap tal-programmi tal-radju tagħna. U jagħmel xogħol professjonali ħafna. Imma Clint ħabib ta' dejjem fis-sens issibu l-ħin kollu, fint. Il-Clint dejjem narah jiena sew forsi x'dejjem sibtu f'mumenti sbieħ, imma dejjem biddaħħa fuq wiċċu. Iva. Ġieli taqbiżlu jew. Meta taqbiżlu warrab. All right. Imma Clint b'niżem pożittiv ħafna, nafu jiena. U vera, dak li jattinti ġifiri jiprofa jżomm l-atmosfera dejjem pozittiva. Xi ħaġa sabiħ għamilt Clint dan l-aħħar li nixtieq dejjem nagħmilha il-half marathon. Ejwa, l-maratona. 21 kilometru, 21.5 biex inkunu eżatt. Eħe, t-treni jana għali għadik, emmek eżatt xint tħall tara. Fija naqax għu mux għazin. Aħjar rajtu jumej wara. Batejt. Ħana jillek, ma konċ preparat 100% biex nkun onest, ġifiri xtaqt kont taħjar, għax l-aħħar ġimgħa nqalgħu li ċert affarijiet li ma kellix kontroll fuqhom u allura naqas naqam it-taħriġ. Tittitrenja se post kważi kull jum, ġifiri tittibda bil-mod, tibda b'5 kilometri, mbagħad dejjem iżid, sa tittipruva x'inkella ma tasalx. U jkun hemm ħafna momenti, ġifiri xin tasal f'nofsa, tibda tgħid impossibbli baqa' li nofsa, ħaniprova nagħmel kilometru ieħor. U ħaniprova nagħmel ieħor, xi jkun hemm ħafna momenti, ġifieri t-sol in the mind li inti jkun hemm ħafna momenti fejn tgħid jien ħanieqaf saw jiflaħ ġismek għal ġismek jekk ma jtikx. Ma jtikx, ġifieri unut li tipprova tisforza għax tista' tweġġa u tista' tagħmel ħafna ħsara l ġismek. Ħafna minn kien hemm ħafna nies li narajthom ma triq rajin. U Alfred, li l-Alfred etlu li wafqu. Ġifiri, ma jkunux jifilħu, jew weġġaw saqajhom. Ġifiri, jekk tiġi ħażina. Mhux jekk titti. Jiena saqajja weġġajta dak il-ħin, ġifiri l-wejta ftit waqt il-maratona u qbajt għaddej. Mbagħad għandek ir-reperkussjoni ta' wara, ġifiri għandek ġimgħa ma timxiex. Kien hemm il-mixja ta' Puttino wkoll. Ekku. U aħna fil-programm jiena xi ġurnata qabel, jumej qabel ġibtilla l-Anżammit, fiżjoterapista, biex jgħidilhom x'għandhom jagħmlu, ovvjament minn inserta rana, biex ma tweġġax għax inti mill-melli ħasal isla ħataqsam Malta. Da mhux se jersal karozza. Jinti titti prepara, pereżempju waħda li ma kontx naf jiena li tixrob ħafna il-malħin kollu intu mhix. U ma tixrobx affarijiet bit-sokkor. Għax iktar jagħmel lek ħażin. U mat-triq
قال لي تستا تيخو شنو فز بانانا ما نفش اش اتيك في الفاتح ام في البانانا اسمو البانانا الهاف ماريتن اي اورجانيزاتا اي اورجانيزاتا بموت اتشلنتي اللي شنتي فċert ta' postijiet għandek wan fl-ixken tal-ilma li kunem l-scouts u jtuk tiħu ftit u terġa tkompli. Ikunem momenti jtuk laringja, ikunem momenti jtuk l-sponza li jina zammejta fuq biex inti da. Għax ħafna drabi tiġi dehydrated. Ġifieri tittieħu jkunem momenti tiħu. Tipprepara minn qabel, ġurnata qabel, eżempju, kilt ħafna ġin. Xi sitta ta' flaxija biex imbagħad filgħodu jkollok x'taħraq. L-importanti qal Alan Żammit li hemm minnhom insellimlu nirringrazzjah. Illi meta inti qed timxi u tħossok mhux tajjeb, trid tieqaf, ma' speċjali jekk jibdew jiġek sidrek. Għax jista' jtik ħart it-tek. Ma tiġ tagħmel iktar milli jmiss. Jista' jtik attak tal-qalb, jiġifieri ħafna drabi nisimgħu plejers mitu fil-ground. So min jagħmel dal-maratoni, jekk tħossok li għajjejt u ma tiflaħx, trid tieqaf, ma tistax tkompli tiforza. Mhux xajta, ġifieri sa tgħinu nofs jien għamilt sħaħ ma tiqafx non-stop, tiġri timmaġina sa tgħinu nofs. Ġifieri inti trid tipprova żżomm il-ħin. Jiena kien hemm min għamilha f'sija u xi ħaġa, ġifieri jiena m'inhiex atleta imma. Ġifieri sa noħra terġa' tagħmilha. Sa noħra nagħmilha u nagħmilha qabel sa tgħin. Għamilt id-domanda jien ħsib. Sanaħna nagħmlu qabel sa tgħin. Ikun xogħolna toqgħod tistaqsi. Qed tistaqsi fuq kalamin. Ejja, fil-fani. Jiena rajt. Kont se nibda nistaqsik. Tiġi naqa' lifestyle li inti toqgħod attent anke jekk ħa toħroġ, toqgħod attent naqqasna iktar ix-xorb, toqgħod attent li torqod iktar kmieni. Imma lilu tibda teħu. Lilu rajn tissuġġerilna nagħmluha. Nagħmluha mhix ovvja. Nirringrazzjak ħajru toqgħod nixi plotta. Le, nixtieq ta' jien Alfred vera. Nixtieq nagħmilha. Provaw. Waħda mill-bucket list. Minn Ottubru. Issejni naqra ħalli forsi bis-saħħa klit nagħmilha nagħmilha. Ma saltien. Laħtrit nagħmilha. Tinkwita xejn iġu bil-karozza nistennikom fil-finish. Lesti nablikel inti, imżax. Naqas apporti kun irridu. Isma' jiena nħobb ukoll hekk fil-programmi tagħna dejjem insemmu wkoll nies li forsi kienu għall-qalbkom, naf li tnejn tliftu persuni għall-qalbkom ħafna. Nirreferi għal Clint, tilef il-kuġin tiegħu. Ejja. François. Fil-fatt dik kienet il-ġimgħa tal-maratona prattikament, ftit jiem u ġejt bejħal tiegħek nagħmilix jew le anke b'rispett lej il-familjari. Immett imbagħad qed naraw bħalissa niddedika għalih. François kien kuġin u anke ħabib ta' Alfred għaliex dal-aħħar konna din niltaqgħu ħafna fil-restorant il-Belt, ġifieri, nkunu ħafna flimkien. Allura rġajt sirt ħafna close mi. Miet ħabta u sabta. Ħabta u sabta. 36 sena, ġifieri, sena kbar minni, letteralment. Sellem il-memorja tiegħu, kien bniedem qalb ta' d-deb, jgħin il-kulħadd, ġifieri, ibiħħ is-saħħa ngħid jien. Ma l-ħajja hekk hi, il-ħajja sfortunatament. Illum hawn aħna m'aħniex għalhekk titapprezza kull mument u jim wara li. Ekko ħana, lek x'tallimt minn wara li rajt. Alfred jaf kemm immidilt, ġifieri. Wara li għaddejt minna, ġifieri li qasrit nemmen, imbidil totalment. Li l-ħajja tibda tara daqsxejn kemm xejn differenti, tibda tapprezza ħafna iktar il-ħadd ieħor, mod partikolari lil-nies viċin tiegħek. Li ma tix tuħu nis for granted, għaliex aħna kollha kemm aħna minħabba x-xogħol tagħna u hija issa nċempillu għadha jew issa nagħmel għadha, imma ġifieri ma tix tuħu nis for granted. U kemm hu sabiħ anke li ngħidu grazzi u napprezzaw dimment li għadna ngħixu f'dil-ħajja. Jien nagħmilha ħafna. Anke man-nies tagħna tax-xogħol kemm il-wan u kemm f'postijiet oħra. Jiena Alfred jaf, anke xi ħaġa dak li jkun jagħmel xi ħaġa żgħira, isma' grazzi, tittapprezza l-ħin, tittapprezza l-kontribut ta' kulħadd. Ġifieri aħna għandna bżonn il-xorxin, hu ġifieri. Nsellmu l-memorja ta' François. U l-Alfred żgur ma nistax ma nsemmi li il-mami tiegħek illi il-Belt kienet mixawla biha u persuna li kienet ħafna l-qalb u għadha l-qalb. Esperjenza terribbli. Esperjenza jekk tistaqsini m'inhiex ferħan. Ġifieri jekk tgħidli inti ferħan ngħidlek il-ferħ minn ġo qalbek jispiċċa. Ejja ngħidu mażmien forsi d-derri xi ftit. Però ma tibqax ferħan bħal qabel. Naħseb minn tilef il xi ħadd daqshekk viċin bħalma jiena kont mommi, anke nsemmiha nemozzjona ruħi għaliex. Mill-ewwel qed mietet marda qasira ta' 9 xhur sena. Batiet ukoll
jien ngħid ma kienx jixir ilha hekk, imma aħna li nemnu n-nies jgħidulek qiegħda x'imkien aħjar. Imma inti miegħek kont rida, ngħid il-verità. Imma jekk nemnu li teżist il-ġenna, jekk hemm ġenna jgħid hemmhekk żgur, però esperjenza li ddamdmek u ġibek ftijak ukoll kif qal klinte. Pereżempju jiena inbidilt ħafna fis-sens li l-affarijiet li huma ċuċati tal-ħajja, pereżempju, jien naf qabel kont eżempju jkolli xi ħaġa nħu qmis oħra miegħi, jien naf tmur f'restorant taf bli spaghetti ttebba l-qmis. Jew nkun xi tieġ ngħid ħanħalli qmis illum il-ġurnata issa titebba ma jinteressanix, taf kif? Ġifieri l-affarijiet iż-żgħar tal-ħajja ma jibqgħux importanti. Iċ-ċuċati għalfej għandna nibqgħu ninkwetaw fuq iċ-ċuċati meta għada jew si oħra ma nafx u x'ħankun hawn. U ninaqgħad ma' Clint u miegħek u jiena nappella biex fil-ħajja nnaqsu l-vendikazzjonijiet, il-mibeda. Pereżempju aħna anke meta nintaqgħu magħkom, meta nintaqgħu miegħek u mal-kollegi tagħna, niħfirħu b'xulxin hu. Inti li kemm biex ħaġa sabiħa ġieli n-nies ma jifhmuhiex li jgħidulek għax inti minn stazzjon u dak minn ieħor aħna fil-verità. Ħbieb. Qas jinteressani, jista' jkun minn Net, mill-Television Malta, mill-One, aħna kollha Maltin. U għanna m'għandniex nagħmlu vendikazzjoni ta' xulxin. M'għandniex. Għax il-ħajja ta' Helen ukoll. Ommi tibqa' qatt ma tista' tinsiha FM għax inti taf, mhux il-belt biss, il-Maltin aħna klosu. Pereżempju għadha kif għaddiet il-ġimgħa mqazza, jiena kull sena id-duluri ħames ix-xirka, il-visti, dejjem magħha dis-sena mersaq timkien. Qisu ħankun sinċira t'għandi ċertu rabja ġofija, imma natur normali tiġri di, ġifieri huwa proċess li daqqa ma temminx. Pereżempju jiena għad nisallum ma nemminx li ommi mietet qed tifhem. Ħafna nies għaddew minna di u min għadda minna qed jifhimni x'irid ngħid. Però ħa ngħid biss. Jiena qed tisma' għax hawn ġenituri tilfu lil lulidhom. In-natura tgħidlek l-uliet jitfnu l-ġenituri, mhux il-ġenituri jitfnu l-uliet. Għalmenu jien ma miċ qabilha għax kienet tweġġa' iktar milli weġġejt jien. Proqgħod, grazzi ħafna dak il-messaġġ. Naqilbu s-suġġett, ħanilabu l-logħba, ħanaraw it-toma tiegħek issa. Biex inhi viva, ħanilabu l-logħba tal-Pizza Petrus ma' Clint oqgħod hawnhekk. Alfred segwina lissa hija ħdejja. Ej, nifretta. Ħalli. Mnalla ma' għandek. Għandek minuta ċans. Iviva. Għax insejt li inti bħali. Mela. Insomma, tlieta bin-nuċċari, naħseb ma tantx ikolli jekk li nkunu f'daqqa. Għalli ħanamlu għadha. Ħandew hekk biċċa pizza qed tara. Le, mhux qed nara. Stenna qed tara kemm huma daw. Le, le, le. Għandna minuta titla' issa. All right, ma titmexxini naqax m'għax fejn. Eh, stenn nibqa' hemmhekk, hemmhekk. Mela. Tittaqta ingredient li għandi hawnhekk fil-pizza. Ara subajja biss għax. Kaponata żgur fiha. Kaponata. Laħam. Imma x'tib ta' laħam? ċoħra? Laħam normali jew laħam. Imma xi ħaġa ta' Malta. X'nagħmlu Malta bil-laħam? Eh, x'nagħmlu? X'nagħmlu? Jidnaf. Nagħmlu. Nagħmlu il salzett. Eh, bit-salzett tal-Malti. Salzett tal-Malti, all-right, jgħidek għal-fratejja. Tintam, tintam, vera, vera. Proset, vera. Smajja tijak, grazzi ħafna l-Pizza Petrus. Jgħim metan neħen noċċari, ma għuġna f'xina. Ma kxċarta kont mamma. Mela, għazel li ma pizza trit, intu lek parbeg, dandek Maltija, kapriċċoza, kwattro stagjoni, peppers and pepperoni. Maltija, ħanqpaw fil Maltija, all-right, proset, mela, grazzi għal-Pizza Petrus, għandek il-pizza Maltija. Eh, mela, stambat għamluwa. Għandi, jinnista nitkellem. Mela. Ftit sekondi, mela. Eħe, ftit sekondi. Li ma rridx ninsa ngħid, naf li ħanerġa' mullura. Però irrid nappella meta xi ħadd jitlef il xi ħadd inkunu solidali. Pereżempju jiena mnallasi pereżempju l-Clint, il-George, il-ħbieb, is-Sif viċin tiegħek ma tinsa qatte. Jiġifieri anki jekk jogħġobkom meta ikun hemm xi funeral
jekk tista morru, għax dak li jkun japprezza ħafna dak il-ħin. Vera, vera. Alla voj ma tkun xtaf minn hemm, imma. Minti għalik, tipo. Aħna għdejna, dibis, aħna f'lejlet l-ewwel tas-sena, u grazzi intom li għandunna wkoll, kellna party. U jiena Alfred niftakar kod ngħidlu niltaqgħu llum ħal naħdmu ftit kien jgħidli ma nafx skont kif tkun ommi. Ġifieri għaddejna minn momenti ta' tensjoni kbira wkoll. Lejn niftakar ukoll ma ħajtu kienet imdawra eżatt fuq il-kundizzjoni ta'. Huwa persuna dedikata insertaj darba wkoll konna ta' tiġ ta' ħbib tagħna komuni u Alfred ġi kemm għamel preżent, moħħu ma kienx hemm, ġi biex vera jkun preżenti u tipu jagħtihom rigal anke bil. Bid-dera tiegħu f'dan it-tiex partikolari, però der li ma kienx jagħti hemm, fattilaq mill-ewwel u tkunx taxxettana. U dik hi xi ħaġa li vera li tkun tajt kollox fajn. Rid nagħmlu dal-messaġġ għax ġieli pereżempju anke affarijiet żgħar ta' semmejt it-tiġġ pereżempju. Ġieli stidlu għandek it-tiġġ jibda mill-Knisja, jiġifieri jien wieħed minn dawk li mmur is-sala. Ma dal-aħħar mort tal-kollega tagħna ta' Phil, mort il-Knisja u ħadd gost. Ġifieri it-tiġġ jibda mill-Knisja suppost. U dik iċ-ċelebrazzjoni. Ipropja. Ħan nilagħbu l-logħba magħhom ġieli jew qatt. Ġieli. Mela, ħan ser nafukhom aktar issa mela. Ġieli jew qatt. Ġieli jew qatt għamiltu dawn l-affarijiet. Ġieli jew qatt. Lajk ċitazzjoni f'din l-aħħar sena. Erġajli? Lajk ċitazzjoni. Ġieli fred inti. Tara, ħagħu. Jena kontestajta u erbaħta. Ejja, fros. Ġili rajt. Ġili rajt cartoons dan l-axħar. Ta' kbir tara cartoons. Cartoons? Mhix bil-fors. Ġili jew qatt deqek taħdejk. Ejja. Ejja. Jiena. Ġili jew qatt tagħmiltu kirurġija plastika. Plastic surgery. Kontinu. Ta' għamil ġili. Xkien għaddi? Xej, xej, najd li kwara. Għarrajt, xkur zita. Ġili għaw għat, malbis xwejt ta' taħt? Xwejt ta' taħt xifiri, underwear. Bil-mal. Flok ta' taħt ġili ma' nirbis. Ġili għaw għat. Ġvaj xie xe t-referi, għal fuq jow sfer. Għattajlu, ma ġili għaw għat? Ġili malbis underwear. Għat. Ġili stħajt fuq il-televizjoni? Malo. Ġili kiltikel u moġbokx li sajart inti stess? Ma tax naf insajjar imma ħaġili. Ġili, malo. Ġili xtaq xi ħaġa ta' ħaddieħor? Ġili. Ġili omejt barra fix-xitwa? Malo. Barra fix-xitwa? Ġi fix-xitwa obejt fil-baħar. Asmal, taħseb wara barra. Jiena nom. Taf meta? Barra ġifieri barra. Taf meta nom jien? Mhux ġo pool. Meta fawwissu, meta l-ħut jitla' jxott tal-ara. Bħali mela. Tal-aħħar ġieli qabbiżlek iċ-ċinga taħdejk. Qed nipprova niftakar ta'. Mhux normali. Normali, jekk taħdem flimkien mhux normali. Ħalli nagħmlu l-aħħar logħba importanti li tinsa. It-tnejn intom ejja. Ħalli nagħmlu l-logħba taċ-ċikkulat Emilia li tidu tagħmlu għandna ċ-ċikkulata tid-dwieb. Emilia, di għedha kaxxi tidu taqsmuha u tagħmlu li twal torri. F'minhom taqsam. Tajjeb hija. Fil-fatt mhux ibs, aw mhux faċli, għax biex iddub hekda. Tlieta tnejn wieħed jitlaq il-ħin issa tkom minuta. Mela. Alfred, għaw, daħal. Bil-mot għara t-wedġa, għara t-wedġa. Daħal għalija jabruħu bġismu, Alfred, għaw, eh? Issa. Għazdejt għalija. Għana x-saħħandu. Bela. Għasamil. Isma ta' Alfred bajda kienet, mux b-saxħeta, eh? Lew, kollis. Ħajjajn, u eja, ħajjajnek. Għadbera, issa. Issa, issa. Għadbera, ġu. Insel taħt l ibsa, stenna. X'taqsam taqsam, dik tiħer, naxxilu. Miskina, fonsta bħajlu. Mela! Għandek raġun, ma. Kella kiktar task diffiċli, eh? Isma, għajja, qabel ma naqqu, erbaħt, erbaħt, erbaħt il-loba, għalfet misan dil-għalli għatnej. Mela, x'taqt fl-axħar u mux tilqas għandi filmat, ħamurju lek malaj u kellimni wara ftit sekondi, ħamurju dal-filmat ta' Alfred, ħamurju l-ura fizzmin. Għazis telespettaturi, nselmilkom u nilqawkom għal-burdati speċjali. Burdati, the best of burdati, l-aħjar
تابوردات سكينة لا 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 سكينة كانت نادك يعملوا خسارة حفنا إما حب المتال تخسر لي المتال كنتات مصال عملت هايرة صافيش ندخل في السربيت بالكونتنت تسا ينا نهوصة هاجة سوا عشت نسل جنتلتسا ينا في الارمي رجب ليلي وجبتنيش ديك الرابيورة بالجاكتة سوا معقولة فوقك ينا كونفونديتي ينا مع اصحابي كل سبورت مور الشامبيونين كلش اسم نسكول في الواتر فول او بيليار تنس أشتاف أتلك كمل ضربة شو شاعت لك كمل ضربة إيه شاعت لك كمل ضربة أتلك كمل ضربة أتلك كمل ضربة ديك البوستة تي إيه هاللي لك نانو أتواجه زين أو هي مرش بحشتي خرج بين أو شوف هذا ما نتفكش البهارو كفان البهار رسبتة ديك التابلة ما نتفكش كفان ملا رسبتة ديك التابلة ما نتفكش تابلة إيه أنت يا رشاد موري نايم كم ديفرنتي إيه تونت ديجا يتاهل واكينا تدو اللي ونفتقر ادو الإيلو دايلو شي 23 سنة تا كون تدني زازوهي نا جفيري متى بدينا في الستاسيون ودو اللي قالنا ما تهوش علي يكون عمدو يتشايتا تدو شنو هو عليا رايتا تشايتا وتتفاش مبارات البحر خلوين شايت خلو دان كين دان كين تا تشايتا الفريدة ما تنفلو فكليت ما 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 تماجيناش Imma il-mod ta' kif jirrakkonta ċajt Alfred u jiftakarhom il-memorja ġili għal 20 waħda at one go, eh? Joqtlok bid-daħk. Ħbib, jiena nirringrazzjakom ħafna ħafna li Burdati. Ġejtu hawnhekk. Konta raħ int kont tifel nafsi. Da żgur jien niftakarnija. Dejjem hemm mela kajin kont naraħ. Kont żgur ħafna ħafna ħafna. Dak iż-żmien in-nies kienu għaċċana għall-programm entertainment u ċajtu hekk. Kelli 10 snin titgħu sejlu. Bħallum, bis-serjet ngħidlek għax easy. Għet jamlu l-sinjali, xtaqt kelli, ta' grazzi ħafna li kontu miħaj, nawguralkom ħafna affarijiet zbiħ minn qalbi. Għabel immorru nir-ingrazzjaw lilkom tal-istedina. Napprezza ħafna. U nawguralek ħafna li l-ek uttim kollu. Napprezza. Well done. Minn qalbi. Grazzi Alfred, grazzi Clint, tal-likom u koll għandir rigali, għanna likel grazzi l-James Caters, għatukom u koll xorta wahda ċikkulat Emilia, grazzi ħafna ta' Dent Co, għandkom u koll liħelu, grazzi l-Dinnis House of Candy, u għandkom u koll Back Message minn għand Precious Pears and Beauty, għandkom il-Fjura Romano Kassar, u kif u koll li klamant la Roma Restaurant. Grazzi li kontu maħna, għuguri minn qalbi, għankum għakom dal-waqt minn għoftit iħor, Eurovision Updates, maġoz marru l-ukib, għawem.